Nixtieq li jkun hemm aktar siġar fl-Università ta' Malta u għalhekk ġiet imnedija kampanja biex isir tħawil ta' siġar fil-kampus universitarju. Dan qalu Malta News id-dekan tal-Fakultà tal-Ġid tas-Soċjetà, il-Professur Andrew Azzopardi, fejn minn idea tiegħu ħarġet inizjattiva lil gradwati tal-fakultà kif ukoll l-istudenti jagħtu donazzjoni biex ikunu parti minn proġett ta' afforestazzjoni tal-Università ta' Malta. Għanna xtaqna li dis-sena l-gradwanti joħorġu xi ħaġa żgħira tal-flus biex jgħinu fl-afforestation tal-kompleks tal-Università. U qal li l-Università ta' Malta dejjem ħadmet biex tgħin l-istudenti kollha għalhekk huwa xieraq li dawn jagħtu xi ħaġa lura mhux lill-Università iżda lill-komunità. Issa jagħti xi ħaġa lura u xi ħaġa lura lill-komunità mhux lill-Università ma lill-komunità hija siġra li se jkunu naturalment siġar li huma tajbin għal Malta u li jkunu jaqblu mal-ambjent Malti. U fl-istess ħin ukoll nittamaw li tant ikollna konkurrenza u ġanna ħafna konkurrenza li wkoll noffru ftit minn dawn is-seġġar ukoll biex jiġu impjantati ġewwa il-komunità f'diversi lokalitajiet. Azzopardi qal li s'issem konkurrenza tajba minn numru ta' persuni u din hija ħbar sabiħa għall-Università ta' Malta. Madankollu iddikjara li din l-inizjattiva għandha bżonn tkompli tikber u mill-ġdid appella lill-istudenti u lill-gradwati biex jgħinu f'din il-kawża ġusta b'risq l-ambjent Malti.